It-tim l-aħmar Coca-Cola rebaħ it-tazza tar-Re ta' Spanja tal-Polo wara li rebaħ lit-timijiet Dragonara u Vef Kliko bl-iskor ta' 3-1 u 7-1 rispettivament. Għal din l-edizzjoni, il-Malta Polo Club biddel il-format ta' turnew għal stil Amerikan, fejn inkluda 3 timijiet li fihom kien hemm plejers internazzjonali ta' esperjenza u kwalità li tħaltu ma' plejers lokali biex bekk jogħlaw wkoll il-livell tal-logħb u tat-turnew. Il-plejers internazzjonali nġibu Malta mill-Malta Polo Club bl-għajnuna finanzjarja ta' Equestri Malta, fejn minn barra l-parteċipazzjoni tagħhom fit-turnew se jibqgħu Malta fil-ġranet li ġejjin biex jieħdu l-irwol ta' għalliema f'korsijiet edukattivi lil membri tal-klabb u oħrajn, bħala parti mill-Akademja tal-Polo kollaborazzjoni mal-Awtorità tal-Gvern Equestri Malta. It-tazza li tradizzjoni tagħha tmur lura 96 sena ġiet ippreżentata lil kaptin tat-tim Coca-Cola Matthew Borg mill-ambaxxatur Spanjol José María Muriel Palomino fil-preżenza taċ-Chairman John Huber u l-Kap Eżekuttiv ta' Equestri Malta Meg Zammit.